Mhix ġmielu x-xogħol biex fil-Balluta id-Dar tal-Providenza tiftaħ il-5 dar fil-komunità għal persuni b'diżabilità. Id-direttur tad-Dar tal-Providenza, Father Martin Mikallef, spjegalna li x-xogħol qiegħed fl-aħħar stadji, jiġifieri x-xogħol finali fuq il-lift biex imbagħad tinxtara u titpoġġa l-amara. Dan biex persuni b'diżabilità jingħataw id-dinjità tagħhom. Aħna nemdu li l-persuni b'diżabilità għandhom jibqgħu jgħixu fil-qalba tal-komunità u għalhekk l-iskop ta' djar fil-komunità biex hemmhekk ikun jistgħu jgħixu iktar ħajja indipendenti u jkunu wkoll jistgħu jipparteċipaw fil-ħajja tal-komunità b'mod sħiħ. It-tama tad-Dar tal-Providenza hi li din id-dar tinfetaħ kemm jista' jkun malajr. Hija x-xewqa tagħna li lejn tmiem din is-sena din id-dar tkun lesta u allura nkun nistgħu nilqgħu l-ewwel residenti li se jkunu qegħdin jiġu ospitati f'din id-dar. Kull proġett jiswa ħafna flus biex jitwettaq u għaldaqstant, spjegalna Father Martin Mikallef, id-Dar tal-Providenza qed torganizza bażar b'oġġetti ġodda għad-dar li jingħataw b'donazzjoni lilhom minn numru ta' ħwienet. Bażar kbir li se jittella l-ħadd bejn id-9 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar bl-iskop waħdini li tissebbaħ din id-dar biex iktar persuni jingħataw id-dinjità u jgħixu b'mod indipendenti fil-qalba tas-soċjetà.